Kull sena f'Jum ir-Repubblika, il-President ta' Malta fisem il-poplu Malti jagħti ġieħ pubbliku lil qatt ta' Maltin li jiddistingwu ruħhom fuq oqsma differenti tal-ħajja. L-ogħla onur din is-sena jiġifieri l-Midalja l-Qadi tar-Repubblika ingħata lil 11-il persuna. Fosthom ingħata dan il-ġieħ l-Awwiem Nila Juice li f'Lulju kiser ir-rekord dinji tal-itwal qawma bla waqfien u mingħajr għajnuna fuq distanza ta' 125.6 km mill-Italja għal Malta, fi ftit aktar minn 52 siegħa. L-awma ta' Juice kienet segwita minn madwar 2 miljun persuna fejn irnexxielu jqajjem kuxjenza dwar it-tniġġis tal-plastik fil-baħar permezz tal-kampanja Wave of Change. Il-President ta' Malta onora wkoll bil-Midalja l-Qadi tar-Repubblika lil Philip Michael Kirkhope li ddedika parti kbira minn ħajtu jimmilita fis-setturi tas-saħħa u l-anzjani. F'Settembru tal-2013 huwa wettaq il-ħolma tiegħu meta waqqaf il-Fondazzjoni Nanniet Malta u l-ewwel jum tan-Nanniet li jiġi ċelebrat kull sena fuq livell nazzjonali nhar it-2 ta' Ottubru. Onorati wkoll Lino Farrugia, l-awtur Anton Grasso, ix-xandara Lillian Mestre, l-attriċi Jane Marshall, Charles Paul Muscat, il-coach Michael Punch, Connie Vella li għal dawn l-aħħar 30 sena tat lajnuna lil pazjenti minn Malta li jkunu qed jirċievu kura medika fi sptarijiet fl-Ingilterra. Onorati wkoll il-kirurgu Ethel Ventozara u l-edukatur, it-tabib Joe Zamit Chantar. Matul iċ-ċerimonja, l-President ta' Malta George Vella ta' ħatriet fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu lil 15-il persuna, inkluż organizzazzjoni fil-waqt li 2 persuni nataw il-Midalja l-Qlubija. Din tal-aħħar ingħatat lit tabib Raymond Grishti u lil Sean Meli talli salva żagħżugħ ta' nazzjonalità Ċiniża li nġar fil-baħar ta' Kwisisana ta' Sliema ftit tal-ġimgħat ilu. Fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu kienu onorati Reno Calleja, il-Professur Sir Alfred Kuxkiri, il-Professur Ludwig Zrinzo, l-Onorevoli Darren Quiros Camilleri, il-Professur Lino Bianco, il-Professur Joseph Cacciattolo, Frederick Ferne, Norman Hamilton, it-tabib Jonathan Joslin, it-tabib Michael Spiteri, Patri Juan Cherry, il-Professur Edward Zammit u St. John Rescue Corps.